Minkejja li mhux qed joħroġ daqstant fil-beraħ kontra Adrian Delija, id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi qed jaħdem minn taħt sabiex itajjar lil Delija minn kap. Sorsi fl-Eżekuttiv Nazzjonalista għalunna li Jason Azzopardi ħadem qatih sabiex nhar it-tlieta Adrian Delija reġa' ġie sfiduċjat. Minkejja li pruvat nata l-impressjoni li ġiet preżentata l-mozzjoni ta' sfiduċja b'mod spontanju nhar it-tlieta bil-lejl, is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali għalunna li dan mhux minnu għax il-fazzjoni ta' Simon Busuttil kellha pjan bitzilla lest sabiex jerġa' jiġi sfiduċjat il-kap. Sorsi għalunna li l-pjan tad-deputati tal-fazzjoni li issa huma wara Teris Komodini Kakija kien li l-ewwel iduru sew il-membri tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista sabiex jaraw li jkollhom il-maġġoranza. Is-sorsi tagħna fl-Eżekuttiv għalunna li fuq quddiem ta' dan il-pjan kien hemm Jason Azzopardi. Azzopardi li qatt ma ħadem biex jgħin lil Delija u li kien fost dawk li għenu lil Chris Sajt biex jaraw kap tal-partit. Tant li anki spiċċa ġiret mal-qraba ta' Delija fil-jum tal-votazzjoni għal kap fuq il-fosos kien il-moħħ wara l-vot ta' sfiduċja fl-Eżekuttiv. Ta' 17 il-Leroy Blum rrid ikun ċert li se jkollu l-maġġoranza biex jiġi sfiduċjat. Is-sorsi tagħna għalunna li Azzopardi u d-deputati l-oħra tkellmu ma' uħud mill-membri, fosthom dawk il-membri li ma ridux ifuħu lanqas jintnu la mar-ribelli u lanqas ma' ta' Delija. Nies qrib Jason Azzopardi għalunna li lejliet il-laqgħa tal-Eżekuttiv huwa kien anzjuż ħafna, tant li fl-isforzi li bdew isiru beda jgħid lil kulħadd li hu mhux 100% jrid ikun ċert fuq nies li kellhom jivvutaw, imma 500% li se jiġbdu l-ħabel tiegħu u se jivvutaw kontra Adrian Delija. Dan id-diskors qalu anki f'telefonati ma' esponenti tal-fazzjonijiet ta' Simon Busuttil hekk kif kompla jiġi mmuntat il-pjan biex tikber il-pressjoni ħalli Delija jwarrab. Mill-preparamenti li saru der li kellhom l-appoġġ u għalhekk tqabbad l-eks deputat nazzjonalista Michael Għaxaq sabiex jippreżenta mozzjoni ta' sfiduċja fil-kap. Kienu 47 membru li sfiduċjaw lil Delija fil-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba'. 36 membru tal-Eżekuttiv baqgħu juru fiduċja f'Delija filwaqt li membru astjena. Wara dan il-vot, esponenti tal-fazzjoni li trid lil Komodini Kakija flok Delija ħarġu sodisfatti mill-istamperija. Fost dawn kien hemm Jason Azzopardi li din id-darba m'għaddejja xejn jippoppa sidru u joħroġ mill-brib prinċipali tad-Dar Ċentrali u Delija ġie sfiduċjat għat-tielet darba f'ġimgħa. Dr. Azzopardi, x'inhu l-pass li jmiss għall-partit? Fiduċja fil-Nordu issa, good night. Issa toħroġ stqarrija tal-partit.